Fl-ewwel ġimgħa tal-kampanja elettorali bit-tema Malta tagħna l-koll flimkien mal-proposta tar-roħs fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma, il-Partit Laburista ppreżenta 14 il-proposta oħra. Waqt żjara fil-kumpanija Burmarrat Commercials aktar kmieni din il-ġimgħa, Joseph Muscat ħabbar li gvern ġdid se jżommu jimplementa l-miżura imħabbra fil-budget dwar it-tnaqqis fit-taxxi ta' reġistrazzjoni tal-vetturi. F'Bulebel, il-mexxej Laburista Joseph Muscat nieda 4 proposti oħra li jiffukaw fuq l-enerġija ġenerata minn sorsi alternattivi. Fosthom, policy holistika dwar il-ġenerazzjoni tal-enerġija minn sorsi notfa u alternattivi, linja gwida għall-iżvilupp ta' solar parks, inċentivi u eżerċizzju ta' energy efficiency support billi jgħin lil familji jbidlu l-apparat antik tagħhom għal wieħed aktar effiċjenti u kitb xejn f'kull dar f'Malta u Għawdex biex jiġi frankat il-ħela tal-ilma. Waqt business breakfast mal-imsieħba soċjali, Joseph Muscat ħabbar li gvern ġdid jassigura li l-bord tal-Korporazzjoni Ene Malta ikollu l-aqwa mħuħ tal-pajjiż, irrispettivament mit-twemmin politiku tagħhom. U dan fil-waqt li gvern ġdid ikollu Ministru responsabbli mill-enerġija li jikkordina l-ħidma f'dan il-qasam mal-Prim Ministru. Il-ħamis fil-għaxija, Joseph Muscat ħabbar li gvern ġdid jintroduċi sistema li tassigura li l-kontijiet tad-dawl u l-ilma jintbagħtu bi frekwenza stabbilita, bi qbil u skont l-għażla tal-konsumatur. Il-ġimgħa mbagħad ġew preżentati 6 proposti oħra immirati għall-ugwaljanza akbar bejn is-sessi u l-qasam tax-xogħol. Ewlenin fost dawn il-proposti hemm it-tisħiħ tal-liġi dwar is-sigurtà soċjali, Kummissjoni Nazzjonali għall-Ugwaljanza aktar b'saħħitha u aktar nisa fuq il-bordijiet u kummissjonijiet. Dwar il-qasam tax-xogħol, gvern ġdid qed iwiegħed impenn qawwi b'ħafna inċentivi għal aktar taħriġ li jitfassal charter għad-drittijiet tal-ħaddiema u li l-gvern jagħti l-eżempju billi ma jagħtix kuntratti lil kumpaniji li jħaddmu bil-prekarjat. Is-sibt fil-għaxija mbagħad il-mexxej Laburista Joseph Muscat ħabbar proposti ġodda tal-Partit Laburista immirati għal persuni omosessuali, bisessuali u transgender biex dawn jingħataw drittijiet li huma tagħhom bid-dritt.